Ġiet inawgurata binja oħra ta' akkomodazzjoni soċjali din id-darba fil-lokalità ta' Rendi. Din il-binja li se tilqa' 11-il familja u tinkludi 7 garaxxijiet saret b'investiment totali ta' €1,500,000. Waqt l-inawgurazzjoni, il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali u Affordabbli, Rodrigo Galdes, tenna li din is-sena infetħu total ta' 4 blokok ta' akkomodazzjoni soċjali fejn il-Gvern investa ma' €8 miljun biex jitgawdew minn 64 familja. F'konferenza l-aħbarijiet full post, il-Ministru qal li dan l-investiment kollu u parti mill-politika nazzjonali tal-Gvern biex ittejjeb il-ħajja ta' dawk li għandhom bżonn l-għajnuna tal-Istat. Inkomplu nagħtu bixra ġdida għal dawk in-nies vulnerabbli li għandhom inkam baxx biex ikollhom akkomodazzjoni fuq rashom, imma wkoll finalment li naraw li daw jagħmlu kambjament fil-ħajja tagħhom. U għalhekk qed ninsistu l-akkomodazzjoni soċjali qiegħda hemm biex tgħinek sakemm għandek bżonna u kif għandek bżonna għal quddiem. Din il-binja l-ġdida fil-Rendi issemmiet għal Joe Bartolo, attivist magħruf fil-qasam soċjali.